Borġ huwa l-ewwel tarbija li twieled f'jum il-miliet. Huwa twieled ftit ħin biss wara t-tokki ta' nofs il-lejl, eżattament f'nofs il-lejl u 10. George huwa t-tielet wil tal-koppja Svetlana u Paul Borġ. Spikka l-ferħ fuq fom Svetlana li reġgħet saret L-isbaħ rigalat jista' jkollok. Assistennija u ma tkunx taf xaqba taf kif, għas tkun taf xaqba tgħid. Tibda tħares li ħatejt dak tiegħi vera twieled fil-Christmas. It-tieni tarbija f'jum il-miliet twildet fis-27 ta' filgħodu. It-tifla Leja Darmenja hija l-ewwel wil tal-koppja Anna Camilleri u Gabriel Darmenja. Rigal mill-isbaħ għal din il-koppja f'jum il-miliet. Rigal speċjali ħafna kien lejl ħibes imma it's all worth it kien l-isbaħ rigal għad tista' taqla. F'jum il-miliet is-sala tal-maternità fl-Isptar Mater Dei komplit bil-ħidma tagħha. Spikka s-sens ta' ferħ fost l-infermiera u l-qwiebel li minkejja ma qattawx jum il-miliet mal-eżiż tagħhom iċċelebrawh mal-ġenituri li f'dawn iż-żminijiet ta' festi irċivew l-isbaħ rigal. Huwa żmien sabiħ ħafna x'tara familji ġodda jsiru. Malina huwa unur li naħdmu ma' dal-mothers, l-istaff hawnhekk vera nippruvaw kemm nistgħu da żmien nagħmluh sabiħ għall-ommijiet u l-missirijiet. Vera mhux qegħdin mal-familja, però llum huwa xi ħaġa li huwa unur li ngħinu l-parents ġodda li ħanejnuhom f'dil ħaġa ġdida li ħajkollhom li għandhom it-tfal u ħanejnuhom kif għandu bżonn. Awguri lil dawn il-ġenituri u grazzi lill-infermiera kollha tal-Isptar Mater Dei għall-ħidma impeccabbli tagħhom.